Għattini sena konsekuttiva l-Fondazzjoni Rise se tkun qed tospita lill-pubbliku fil-faċilità korrittiva ta' Kordin għall-attività mtella mill-ħabsin stess blisem l-imħabba tiegħu bidilitni. Din hija rappreżentazzjoni teatrali għall-jiem tal-ġimgħa imqazza li se tibda mill-ħadd 29 ta' Marzu. Min jaf sodisfazzjon għandek issa illi Alla laħqu u li postu hemm ġew. U li għalik, għalik u daqsi kieku mejjet. Din il-play għandha messaġġ qawwi ħafna kif jispjega l-kappillan tal-ħabs Father Franco Fenech. L-ikbar appell huwa li dawn huma persuni li għandhom id-dinjità tagħhom minkejja li kien hemm xi żmien illi fih żbaljaw wardu naħdmu kollha flimkien biex daw li żbalja ma jerġgħux isiru għax daw kif issru li se jkun niżjatu ġieħ fis-soċjetà tagħna. Tkellimna wkoll ma xi priġunieri li qed jipparteċipaw f'din ir-rappreżentazzjoni teatrali. Jiena xi xahrejn u nofs għaddej jiem din il-preparazzjoni. Għall-bidu jien qed ninterpreta l-parti ta' Ġesu kienet għall-ewwel kont qed naqra xettiku mbagħad rajt l-iskript ġifieri oġobni għax infatti tispikka l-maħfra u l-imħabba ta' Ġesu u aċċettajt ġifieri għax qatt ma ħadd sehem fid-drama jien l-ewwel darba. Xi preparamenti kien hemm qegħdin grupp mhux ħażin? Oni ħadu rehearsal tal-plejju, wadiri, plej sabiħa tal-ġimgħa l-kbira hekk kulħadd qed jagħti siegħu mill-iktar modan. Jien hemm l-għanuna tal-Fader, Father Franco Fenech, ġifieri, u Tristan B, ġifieri, qiegħed inkarigat li jieħu ħsieb ġifieri lilna. Bħala ġranna se jkunu mid-29 ta' Marzu propju ħadd il-palm sal-ġimgħa l-kbira. Għandna ħadd il-palm u l-ġimgħa l-kbira hija full day, jiġifieri mid-9 ta' filgħodu l-quddiem, fil-waqt li ġranet l-oħra mill-erba' ta' l-offsenar. Din is-sena se tkun sena importanti ferm għall-Fondazzjoni Rise għaliex se tkun qed tiftaħ l-ewwel dar residenzjali tagħha li ngħatat l-isem Dar Sister Maria Adele Baldacchino